L-iskejjel f'pajjiżna huma preparati u attrezzati sabiex jilqgħu lill-istudenti u l-edukaturi f'ambjent sigur. Dan hekk kif l-iskejjel kollha ġew magħmra bl-affarijiet kollha neċessarji sabiex ikunu jistgħu jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha kontra l-firxa tal-COVID-19. Dan l-istazzjon żar wieħed mill-iskejjel u seta' jara bajnejh it-tħejjiet li qed isiru fosthom assessjar tar-riskju fil-binja tal-iskola. L-iskola primarja l-ġdida ta' Whittyline, dik li żar One News, hija waħda minn dawk konformi mal-protokolli li ħarġu u li għandhom il-barka tas-Supritendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici flimkien mas-Segretarju Permanenti fil-Ministeru Dr. Frank Fabri żaru numru ta' skejjel madwar pajjiżna u minn kull waħda għamel kollegament dirett permezz ta' Facebook Live sabiex il-ġenituri stess ikunu jistgħu jaraw l-isforzi kollha li qed isiru sabiex l-istudenti jkunu jistgħu jitalmu f'ambjent sigur. Is-Segretarju Permanenti Frank Fabri spjega kif ix-xogħol qed isir fl-iskejjel qed ikun iċċekkjat ukoll minn ħaddiema liċenzjati mill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA. Bħalissa qegħdin nagħlqu l-aħħar xogħlijiet u fl-istess waqt għandna risk assessors li huma liċenzjati mill-OHSA indipendenti mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol li qed jagħmlu iċ-checks tagħhom fl-iskejjel kollha ta' Malta u ta' Għawdex. Fl-iskola ta' Whittyline stajna nosservaw numru ta' sinjali biex meta jkun hemm l-istudenti u l-allima tinżamm id-distanza. F'iskejjel oħra semma wkoll kif fost oħrajn it-turġien ser jintużaw esklusivament għat-tluħ jew għall-inżul u mhux għat-tnejn f'daqqa. Oġġett li jintuża mill-istudenti ser ikun diżinfettat qabel ma jintuża minn student ieħor. Filwaqt li wara kull lezzjoni ser jidħlu ħaddiema biex inatfu ħalli l-istudenti isibu l-indafa wara. Il-Ministru Owen Bonnici tkellem ukoll dwar id-diskussjonijiet mal-Union tal-Allima l-MUT qal li dawn għadhom għaddejjin sabiex jintlaħaq l-aħjar ftehim fl-interess tal-istudenti u l-edukaturi kollha. Aħna lil uliedna rridu ntuhom l-aqwa u l-aħjar. U dak illi aħna rridu nagħtuhom edukazzjoni ġol klassi ġol iskola. Aħna illum irriżumejna t-taħdidiet mal-MUT sabiex nippruvaw insibu triq quddiem sabiex uliedna jieħdu l-aqwa edukazzjoni possibbli, jiġifieri edukazzjoni fil-klassi.